Skont is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Pawlu Borċolovir, il-proċess biex Lorenz Gonzi jkun ikkonfermat bħala kap tal-Partit Nazzjonalista ser jieħu bejn 3 u 4 ġimgħat. Qal li fl-aħħar jiem huwa personali ma kellux kuntatt ma' Franco De Bono, iżda jaħseb illi hemm nies oħrajn fil-Partit Nazzjonalista illi għandhom kuntatt ma' De Bono. Mingħajr ma jirrefera l-ebda deputat nazzjonalista bismu, Borċolovir qal biċ-ċar li ma jaqbilx ma' dak li qed jgħidu uħud minnhom. ċertu metodoloġiji ma joġbunix. Jiġifieri qed inkun ċar. L-iktar dikjarazzjoni qiebsa tas-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista kienet dwar xiġri jekk Lorenz Gonzi jkun ikkonfermat kap nazzjonalista. Kulħadd irid jerfa' mbagħad id-deċiżjoni. Ma xi tfisser konkretament? Jekk ikun deputat, mhux Franco De Bono biss, li jmur kontra. Tfisser li inti għandek kap ta' partit, li għandek Prim Ministru kap ta' partit li huwa konfermat mill-ola organo tiegħek, u allura jekk inti tibqa' tikkontesta dak titterfa' responsabilità ta' emilek. Kulħadd Ma xi tfisser? Fisser illi dawk l-espressjonijiet illi kien hemm mill-eżekuttiv, mill-grupp parlamentari u imsaħħin mill-Kunsill Ġenerali jibqgħu validi. Fit-talbiet tagħhom l-Eżekuttiv u l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kienu talbu biex Franco De Bono jirriżenja mill-Parlament. Fl-interventi tiegħu Borċolovir ċaħat l-akkuża ta' Franco De Bono li fil-Partit Nazzjonalista u fil-Gvern hemm il-klikek. Le, mhix kwistjoni ta' klikkati, saħħaħ il-kwistjoni tal-Partit Nazzjonalista li kien dejjem u mibni bħala partit miftuħ. Borċolovir ma rridx jaċċetta wkoll li l-Partit Nazzjonalista ilu kważi kwarta seklu fil-Gvern. Ħanitolb inti il-kap tal-oppożizzjoni jiffoka, ħanitolb lilek tiffoka fuq il-partit tiegħek li più o meno ilu fil-Gvern kwart ta' seklu u sa fejna fien. Però sekonda kwart ta' seklu. Kważi kwart ta' seklu. Aħna konna fl-oppożizzjoni bejn l-1960. Għalhekk kważi, il-kelma kważi. Ma mhux kważi kwart ta' seklu. Inna fil-Gvern mill-1998. U wieħed jista' jgħid li kull elezzjoni hija elezzjoni ġdida. Ħadd ma qallek xejn, jiena starta fattet ngħidlek. Mela, ilu iktar minn 20 sena fil-Gvern, all right, più o meno, issa kuntent?